Fi żmien sitt xhur id-dar Kenn Għal Saħħtek rat 41 persuna bi problemi ta' obeżita u 15 il-persuna li kellhom eating disorders. L-itajiet tal-persuni varjaw minn 14 sena sa 65 sena. Dan intqal f'seminar li ttella f'din id-dar għall-professjonisti li jiltaqgħu ma' dawn il-problemi. Dan ir-riżultat juri kemm il-problema ta' obeżita u eating disorders f'pajjiżna hija waħda allarmanti. Id-direttriċi ta' dar Kenn Għal Saħħtek Darlin Żerafa tkellmet dwar il-każi li ltaqgħu magħhom. Fostom anoreksija bulimia, binge eating u morbid obesity. Il-kondizzjoni ta' hawnhekk jiġu trattati mod holistiku minn tim multidisciplinarju li titratta il-kondizzjoni minn diversi aspetti. Fost il-pazjenti li kellhom problema ta' obeżità nsibu lil Marija Rita Gado. Hija esprimet l-impatt pożittiv li ħalla l-programm ta' nutrizzjoni li segwit. Ħallet impatt tajjeb ħafna kont mistħir kont obiż ħafna kelli ħafna problemi. Illum il-ġurnata thanks to them. Li jien issa, mhix ħejt ħafna. Il-pazjenti f'dar Kenn Għal Saħħtek isegwu programm ta' nutrizzjoni bbażata fuq dieta mediterranja. Id-dieta li fuqha hija bbażata l-politika u pjan ta' azzjoni dwar l-ikel u nutrizzjoni li nieda l-Gvern rit-tlieta. Għal daqstant id-direttriċi ta' Kenn Għal Saħħtek Darlin Żerafa esprimiet sodisfazzjon għal din l-inizjattiva. Hija importanti ħafna illi nbidlu l-attitudni ta' kif wieħed għandu jgħix, nippromovu kemm il-persuna x'ikel għandha tagħżel, il-mod kif għandha ssajjar, l-attività fiżika li tkun fuq bażi regolari u attività fiżika li inti tuħu pjaċir tagħmilha flimkien mal-familja tiegħek. Ħalli anke tfal minn età żgħira inrawmuhom.